Il-Prim Ministru Joseph Muscat enfasizza l-ħtieġa li Malta tkun l-art tal-ugwaljanza u l-ġustizzja soċjali. F'messaġġ lin-nazzjon fl-okkażjoni tal-ewwel sena ta' gvern immexxi minnu, il-Prim Ministru Muscat qal li fost l-oħrajn l-ugwaljanza tfisser li l-flus ma jistgħux jixtru s-saħħa, iżda kulħadd għandu jkollu dritt għall-aqwa kura. Saħaq li s-servizzi tas-saħħa se jkunu fost il-prijoritajiet tal-gvern tiegħu fi żmien li ġej. Se nkomplu wkoll inżidu l-investiment. Għax aħna ma rridux biss li nsalvaw is-servizzi tas-saħħa, iżda rridu nagħmluhom aħjar. Wara snin ta' nuqqas ta' ppjanar fis-saħħa li issa qed jinħassu sew, aħna għandna d-dover li nagħmlu mhux biss semna, iżda rridu nagħmlu wkoll dak li ma għamlux ta' qabilna. Muscat kellem ukoll dwar kif l-ewwel 6 xhur ta' gvern Laburista inħolqu 6,000 impjieg. Dan għadu mhux bissejjed. Ta' kuljum rridu nkomplu naħdmu biex nikkreaw aktar xogħol u impjiegi ġodda. Il-Prim Ministru tkellem dwar kif l-ewwel sena ta' gvern immexxi minnu kien hemm tnaqqis fit-taxxi, se jonqsu kontijiet tad-dawl u l-ilma, daħlu childcare bl-aħlas għall-ġenituri li jaħdmu u taxxa inqas għal min iħaddem. Daħlu wkoll stipendji ogħla lill-istudenti kollha u ngħataw flus lura fuq reġistrazzjoni tal-karozzi. Għalli dan kollu qed isir flimkien ma' politika biex ikollna pajjiż fejn kulħadd ikun iktar ugwali bl-istess drittijiet għal kulħadd. Għall-Prim Ministru l-kisbiet tal-gvern huma l-kisbiet tal-poplu. Dawn huma biss parti mill-kisbiet kollha tagħkom. Qal li l-proġett tal-gvern u li Malta tkun nazzjon wieħed fejn kulħadd ikollu l-opportunità li jirnexxi u jgawdi mill-ħolqien tal-ġid. Għal darb'oħra saħaq li ċokon ta' pajjiżna ma jiddettax is-suċċess tagħna. Tikseb l-opportunità ta' investiment ġdid fosthom ta' ċittadinanza b'investiment. Fejn permezz tagħha se jkollna 1,000 miljun euro biex ninvestu fikom fil-poplu tagħna. Fuq kollox qal li Prim Ministru minkejja l-progress li sar qatt fadal ħafna iktar xogħol xi jsir. Inwedkom iżda li kull ġurnata se nkomplu naħdmu bisħieħ biex nilħqu l-prijoritajiet ta' pajjiżna, il-prijoritajiet tal-familji Maltin u Għawċin.